Skomdi għall-aħħar, il-maġġor parti tad-deputati u l-ministri li kienu kundannati mill-inkjesta pubblika li saret dwar qtil ta' ġurnalista baqgħu ma wiġbux għad-domandi tal-ġurnalisti. Anzi, ħarbu milli jirrispondu domandi diretti dwar il-konklużjonijiet tal-inkjesta pubblika fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u dwar il-kundanna lejn it-tmexxija ta' Joseph Muscat u l-gvern preżenti. Quddiem preżenza qawwija ta' ġurnalisti meta mistoqsija min se jerfa' responsabilità għal dak li ħareġ mill-inkjesta, id-deputati tal-Labor inħbew wara l-konferenza tal-aħbarijiet li tal-Prim Ministru l-ħamis. Lest tixtul Joseph Muscat, Ministru, inti kont parti integrali mill-kabinet li tkellem dwar l-inkjesta. Jinaw, fuq Joseph Muscat, m'għandix għalfejn niċħdu. Lesta tixtul Joseph Muscat wara li ħareġ il-bira. M'għandix inżid wara qal tinħeba wara l-Prim Ministru, lest tixtul Joseph. M'għandix inżid wara qal il-Prim Ministru. Inti lesta tixħat il-Joseph Muscat? Naħseb il-Prim Ministru l-biraħ kien ċar ħafna. Lest tixħat lil-Joseph Muscat inti? Good morning. Xtul il-Joseph Muscat? Tkellem il-Prim Ministru ma setax ikun iktar preċiż. Qabel tgħid li l-Prim Ministru kien ċar ħafna l-bira, inti lest tixħat lil-Joseph Muscat? Il-Prim Ministru l-biraħ kien ċar. Ejwa, għalhekk għatlek li qabel ma tgħidlek, inti lest tixtul Joseph Muscat? Żommu naqa' social distance, please. Lest tixtu, Ministru. Il-Prim Ministru ma qalx li ħadd ittieħed azzjoni jew xi ħadd iġor responsabilità, ġifieri mhux ħadd ġorra. Nerġa' ngħid għat-tielet darba. M'għandi xejn inżid. Ħadd tixtul Joseph Muscat inti? Inti kont il-Ministru tal-Ġustizzja meta ġara dak li ġara. Tħoss li għandek tieħu responsabilità? Il-persuni li kienu jiffurmaw parti mill-kabinet fi żmien meta nqatlet Daphne Caruana Galizia naqsu milli jwieġbu dwar min għandu jerfa' r-responsabilità. Boħut minnhom saħansitra qalulna li lanqas biss raw ir-rapport li ħareġ dwar din l-inkjesta. Xejt ir-rapport fuq il-deputati tal-Gvern u fuq il-kabinet ta' dak iż-żmien? Il-rapport nista' nassigurak il-rapport. Allura għaddejthom kemm għandek persuni fil-kabinet tiegħek illi kienu fil-kabinet ta' dak iż-żmien le? Ir-rapport rajtu li nista' ngħid dwar il-kabinet immexxi minni huwa illi hemm ħafna nies differenti wkoll. Chris Fern, Evanist Bartolo, Jose Herrera, Michael Falzone, Carmelo Abela, Justine Caruana, Michael Farrugia, Owen Bonnici u Ian Borch kienu jiffurmaw parti mill-kabinet ta' Joseph Muscat, l-istess kabinet li kien kundannat, l-istess persuni li llum jiffurmaw ukoll parti mill-kabinet ta' Robert Abela. F'rapport ta' 437 paġna, l-inkjesta konkludiet li nħolqot kultura ta' impunità mill-ogħla livelli ta' poter f'Kastilja, isa Arnita. L-inkjesta sabet li l-kabinet kollu kollettivament responsabbli għan nuqqas ta' azzjoni tagħhom qabel l-assassinju.